Tal-erba wara nofsinhar fil-Bażilika ta' San George fir-Rabat Għawdex kien funeral uniku. Mhux l-aktar minħabba n-numru ta' persuni li ingħataw l-aħħar tislima flimkien, iżda għas-sinifikat tiegħu. Raymond Balzan, Anthony Borg, Valerie Jean Austin u Albert Tanti ma kellhom l-ebda rabta ma' din il-parroċċa. Il-funeral tagħhom sar hawnhekk għax din il-parroċċa mnettajjeb għalihi wara li f'mewthom is-sena li għaddiet ħadd mresa' il quddiem biex jagħmlilhom funeral. Il-funeral li tagħmlu l-komunità, jiġifieri l-parroċċa li qed toffri dan il-funeral u anki ddifna fil-postijiet tagħha, jiġifieri fil-oqbra dedikati propju għal dawk li huma parti minn din il-komunità. Aħna nixtiequ nagħmluhom tagħna, jiġifieri nadottawhom u ngħidu isma' dawk tagħna ħanamlulhom funeral daqs li kieku kienu ħuna, oħtna, missierna, omna, membru tal-komunità u benefattur tagħna. Il-funeral kien komplut bil-fjuri, il-kant, santi ta' tifkira, iżda fuq kollox bi knisja mimlija parroċċani li wieġbu għall-istedina tal-Arċipriet il-Kanonku Joseph Kurmi li jekk imorru huma l-qudiesa dawn il-persuni ikollhom lil xi ħadd. Bosta daħlu wkoll idejhom fil-but u jenu l-parroċċa tagħmel tajjeb għall-ispejjeż involuti. Il-parroċċa ta' San George fir-Rabat Għawdex lisnet għall-ewwel darba xewqa li tidħol għal persuni li ma jkollhom il-ħadd min jidfinhom fl-2019. Dakinhar nediet l-inizjattiva Fejn Uħuk, maħsuba biex tqanqal lin-nies ma jdawrux wiċċhom għal min jeħtieġ l-għajnuna. Bit-tweġiba proponit kliem Kristu stess fl-opri tal-ħniena fosthom itfen lil-mejtin. Dan il-funeral partikolari seħħ wara taħdidiet fit-tul li l-parroċċa kellha mal-awtoritajiet tas-saħħa li taw l-permess torganizzah għaspejjeż tagħha. Fi kliem l-Arċipret Kurmi lil dawk preżenti, dawn l-erba' persuni imwarba huma rigali għall komunità li nġabret fil-Knisja għall funeral tagħhom. Aħna dawn il-persuni għalina huma teżor għalfejn. Għaliex kif qallilna Kristu dak li għamiltu mal-iżgħar fost dan ħuti għamiltuh miegħi, mela dawn qed jagħmlu l-pjaċir lilna, mhux aħna lilhom, għax dawn lilna qed ileqqewna ma' Kristu, qed jagħtuna ċ-ċans l-opportunità, il-grazzja li permezz tagħhom niltaqgħu ma' dak li nħobbu lil Kristu. Il-parroċċa ta' San George ħadet ħsieb ukoll għad-difna tagħhom fl-oqbra tagħha fiċ-ċimiterju tar-Rabat Għawdex. Il-permess tal-funeral tal-lum witta it-triq biex parroċċi u komunitajiet oħra jistgħu jieħdu inizjattivi ta' din ix-xorta.